Il-Mulej Ġesu kien qabad it-triq il-vjaġġ li kellu jwaslu Ġerusalemm fejn hemmhekk kellu jagħti lilu nnifsu bħala sagrifiċċju. U kien għadu fil-frontiera bejn il-Galilea, naħa ta' fuq, u s-Samarija. U waqt li kien miexi hemmhekk kien dieħel ġo raħal partikolari. U fil-bot kien hemm 10 irġiel morda bil-marda tal-ġdiem, leprosy. U meta raw Ġesu bdew jgħidu. Tista' nimmaġina b'dak il-leħen goff ikollhom il-leprużi. Ġesu mgħallem ħennalina. Baqgħu il-bot għax il-liġi kienet tgħallem illi l-leprużi ma setgħux jitħaltu man-nies. U tagħmel sens għax il-mart tal-lepra huwa mart infettiv u l-mod li inti ma taqbadx l-istess marda illi billi dawn in-nies kienu jissegregawhom għalihom. U kienu jgħixu f'komunitajiet ta' nies kollha morda bil-ġdiem biex jgħinu xi naqra xulxin. Dawn l-10 raw il-Ġesu u bdew jitolbuh ħniena. U Ġesu meta rom għallhom morru uru lilkom infuskom lill-qassis biex fil-liġi ta' Mosè jagħtihom ċertifikat illi fiequ mill-mart li kellhom fil-ġilda biex ikunu jistgħu allura jintegraw lura fis-soċjetà ma' nies normali. Interessanti li meta bagħthom kienu għadhom morda. Però b'xi mod jew ieħor kienu jemmnu li ħajfiequ. Għax qabdu triq biex imorru jsibu l-ewwel qassis li jaraw ħalli jiċċertifikhom li fiequ. Huma sejrin jirrealizzaw li ġisimhom fieq. Ħafna snin ilu kelli ħabib tiegħi li kien ibati bil-ġdiem, kultant u tant kont imur narah. Il-mod kif jidher emnuji mhix xi ħaġa pjaċevoli taraħ. Il-wiċċ, l-idejn, il-ġisem kollu jieħu forma grotteska. U dawn tistgħu timmaġinaw ħarsu lejn idejhom indaf ħarsu lejn wiċċhom illi qabel kien sfigurat bil-marda tal-ġdiem issa ġie wiċċ normali u sabiħ. Wieħed minnhom kif ra li fieq ġiri allura biex jeġel ta' ma' Ġesu. U beda jgħajat u jfaħħa lill-Alla bleħen oli u kif ra Ġesu nxteħed f'wiċċu ħdejn riġleh jirringrazzjah. U Ġesu wieġbu mhux 10 kontu. 9 l-oħra fejn huma. Aħseb tinstema' nota ta' dispjaċir fil-leħen ta' Kristu meta qal dak il-kliem. Fejn jaqta' 10, wieħed biss ġie biex jgħidli grazzi. L-aħwa ġieli nagħmlu bħad-9 l-oħra aħna. Ġieli nagħmlu bħad-9 l-oħra. Kemm aħna rikonoxxenti lil-lotjiet li l-mulej jagħtina ta' kuljum. Għandek x'tiekol illum, għandek x'tilbes, għandek dar, tħossok b'saħħtek. Għandek familja. Min tagħhomlok dawk l-affarijiet? Kemm qegħdin inkunu grati tagħhom. Forsi kien għalhekk illi l-mulej tagħna din l-ordinanza tal-Ewkaristija. Ewkaristija kull ma tfisser hija ringrazzjament. Għaliex waqt li qasam il-ħobs Kristu Ġesu ratt il-ħajr. Waqt li ħanaqsmu l-ħobs bejnietna hija nagħmlu l-istess. Niftakru f'lotjiet kbar li Alla tagħna. Lotjiet materjali, imma wisq iktar lotjiet spiritwali, salvazzjoni ta' ruħna, l-ħajja ġdida, il-fatt li għandna l-Ispiritu Santu moti lilna, il-maħfra ta' dnubiet u l-paċenzja li jieħu bina Alla. Li minkejja li nibqgħu nisbaljaw, Alla jibqa' jieħu paċenzja magħna u jibqa' jaħfrilna dnubietna flok jikkastigana kif ħaqna.
għandna għalfejn niċċelebraw l-Ewkaristija. Ejja nkunu bħal dak il-wieħed li mmorru lura ta' kuljum mhux darba imma 1000 darba u lil Alla ngħidulu grazzi. Meta l-Apostlu Pawli jgħidilna biex nitolbu, jgħidilna nitolbu u brat il-ħajr. Il-petizzjonijiet tagħna, daqskemm nagħmlu petizzjonijiet daqshekk ieħor, għandna nirringrazzjaw għall-lotjiet kbar, l-ikbar fosthom il-lotja ta' Kristu nnifsu imdendel għalina fuq l-għowda tas-salib għal maħfra ta' dnubietna.